Il-Pulizija ġabret diversi persuni u bdiet b'interrogazzjonijiet hekk kif daħlet fażi oħra l-investigazzjoni dwar ħruġ ta' permessi ta' residenza. L-investigazzjoni mbdiet fuq informazzjoni moddija mill-Gvern lill-awtoritajiet u waslet għall-investigazzjoni mis-servizzi tas-sigurtà. Dan wassal biex ġew identifikati rackets u abbużi li ilhom għaddejjin għal mill-inqas dawn l-aħħar 5 snin. Din il-fażi segwi rapport ieħor li kien imbeda wara li ġew identifikati allegati abbużi minn checks and balances li ddaħlu f'Identity Malta u l-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ. Jirriżulta li dan ir-racket forom differenti ilu jseħħ diversi snin u allura l-investigazzjonijiet qed immorru oltre każijiet li nqabdu permezz ta' sistemi interni tal-aġenziji involuti. Il-Gvern qed jieħu dawn l-abbużi b'serjetà kbira u qed iħalli lis-servizzi tas-sigurtà u lill-Pulizija jinvestigaw b'kull mod biex jinqabad ir-racket. Il-mod serju li bih il-Gvern qed jitratta dan il-każ juri li mhu jħares lejn wiċċ ħadd u li qed jaħdem biex ikisser sistemi ta' rackets li ilhom inawru s-sistemi ta' amministrazzjoni għal snin sħaħ fejn dejjem kienu jinstemaw allegazzjonijiet iżda ftit li xejn jittieħdu passi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li żmien li rackets bħal dawn jibqgħu għaddejjin mingħajr ħadd ma jieħu azzjoni spiċċa. Din l-investigazzjoni u oħrajn li għaddejjin juru r-rieda li l-amministrazzjoni tal-pajjiż titmexxa b'mod serju u ma tkun ittollerata ebda forma ta' abbuż, qal il-Prim Ministru.